X'issa jkunu t-temi għal din is-sena? Biex inkunu nafu aktar sidinna żewġ personalitajiet li għandhom ovvjament l-opinjoni tagħhom. U ovvjament biex inqalqu diskussjoni għażilna t-temi aħna biex ovvjament nippruvaw ikonna xi forma ta' risposti. Wara s-sigla. Fekstra l-lum għanna żewġ mistiedna. Pier Portelli, persuna li l-lum jiet ruħu ġismu media.link, ovvjament hija tista' tgħid parti mill-Partit Nazzjonista u nifhem ukoll huwa involut ukoll fil-Partit Nazzjonista. Edward Gatt, avukat, persuna li huwa mhux opinjonista per se, ma opinjoni li għandu l-opinjoni fuq it-temi kurrenti. Jena, ovvjament, illum xtaqt nħares l-qoddim, l-ewwel program tas-sena, nħares l-qoddim l-2019, ovvjament impossibbli nkunu nafu eżattament se jiġri. Imma jena xtaqt nibda b'xi ħaġa li ovvjament hija importanti. L-2018, bl-affarijiet kollha li ġraw, ħanibda bik, Pier. X'impatt taħseb se jħalli fuq l-2019? Inti ħafna drabi meta ikollok ċerti avvenimenti, ċerti ċirkustanzi, daw iħallu toma għas-sena d-dieħla. Fl-opinjoni tiegħek se tħalli s-sena 2018 fuq l-2019. Naħseb fil-pajjiż insa li xuż daw li nħobbu nikdbu l-iktar fil-medja fuqhom, daw li l-iktar qajmu kontroversja. Però hemm affarijiet ta' kuljum, il-ħajja normali ta' kuljum tan-nies. U l-mistoqsija hi fl-2019. In-nies se tgħix tajjeb jew se tgħix qar mit-18 li forsi kienet xi ftit jew wies qar jew aħjar skont il-persuni u x'jagħmlu f'ħajjithom minn ta' qabilha. Jiġifieri l-iktar impatt li żgur inħarsu lejh hu ħajjitna u d-direzzjoni li sejrin bħala pajjiż. Biex qed ħallina, jekk se jibqa' jkun hawn min irrid jitħabat iktar biex iżomm dak li għandu fil-ħajja. Mela allura se jirnexxinna inkomplu mixin u jien da suspetti ħaj li l-pajjiż għadda minn boom. U issa ġejja isal fetik ta' wara l-boom. What's next? U dan se jħalli ħafna nies. Dan huwa l-messaġġ rikorrenti li meta jkun hawn diskussjoni fuq ovvjament fuq anka l-att ekonomiku kemm se jintajjeb bħala pajjiż. Inti ovvjament ġej mill-tista' tgħid mill-ħsieb politiku avversarju tal-gvern, qed argumentaw li hemm faxx li mhux qed ikun hemm it-trickle down effect, hemm faxx li mhux qed jirċievi jew mhux qed itiem il-ħanedek il-ġuleb li qed jingħad li qed itiemu il-maġġoranza jew grupp kbir ta' nies. Kemm reali dil-karba ħanajlek? Kemm reali? Ija reali? Ija jow nkella tabdu maċa ħagġa u t-brot toffuwa. Ħanwġba. Ija reali iktar mill-li politika. Automatikament, meta kull min jajt dal-statement, jew kull min jinkwita fuq xed iħossu nies varji fis-soċjetà, mill-ewwel ninterpretawha b'mod politiku, ġifieri, mela allura t-tort tal-gvern. Jien mhux hekk qed ngħid. Jien naħseb li kull gvern ipprova jagħmel minn kollox biex ikun hemm trickling effect kemm jista' jkun qawwi. U naħseb meta l-gvernijiet inkluż dal-gvern jagħmel il-policies, jipprova jolqod kemm jista' jkun nies fl-aħħar mill-aħħar.
il-partiti edin emmek għazir raġunijiet, wahda u biex javvanzaw il-pajis, u t-tini biex jibqaw attrajenti uġibu l-voti. Ġifri, mem lebda skob zgur ta' xi gvern, inkluż da' illi jara kif jagħmel biex jisawad, li xi faxxa. Il-mistoqsijiet hija speċifika. Imma l-forzi ta' suq dak li realtà li qed ikun hemm min jibqa' barra. Ma di toħroġ minn kull statistika uffiċjali. Ġifieri għandek faxex ta' nies, apparti n-nies li jkellmu fit-triq, għandek faxex ta' nies li qed isibuha diffiċli iżommu dak li għandhom. Għaset ngħid dak illi jixtiequ jkollhom bħal ħadd ieħor, biex qed tidħol hemm, biex iżomm dak li għandek, ġifieri hawn min ma jistax iżomm mal-kirja tiegħu. Bażika. Mela, Edward Gatt, jiena qabel jekk ovvjament feel free li tirrispondi għal dak li qed jgħid prejer. Pierre, ma jiena. Li xaħt nistaqsik jgħal l-istess mistoqsija. 2013 kienem ħafna affarijiet li ġraw, mhux nsemmihom f'dal-istadju. Imma kienem affarijiet li kienu peace fuq il-gvern, affarijiet pożittivi fuq il-gvern, affarijiet pożittivi fil-pajjiż, affarijiet li ma tantx kienu pożittivi. X'taħseb x'toba se jkollna li l-2018 fuq 2016 x'effett se jkun hemm? Jew mhux se jkun hemm effett? Jiena ngħid illi ftit ħajinbidel. Personalment hekk naħseb, jiena naħseb illi hemm din il-challenge biex il-gvern ovvjament iżomm dak l-istat tajjeb ekonomiku li rnexxielu jġib s'issa, u dik hija challenge għaliex kif jaf kulħadd wara illi inti titla' ħafna floli normalment tibda tibża illi jista' tieħu t-tiżbita l-isfel, allura dik hija challenge li dejjem qedem. Hemm il-preokkupazzjoni għax aħna naraw biss dak li jiġri hawnhekk. Hemm realtà oħra illi barra minn xtutna fl-Ewropa kollha għal raġuni jew oħra għandek turmoil politiku kbir. Jiġifieri għal sena d-dieħla wieħed jittama illi dak il-diskordja li għandek fi Franza, fil-Ġermani, issa bil-bliel tal-leadership, l-Ingilterra, pajjiżi bħal l-Awstrija u ċekoslovakkja li ħadu ċertu stand pereżempju fuq l-immigrazzjoni. Wieħed jittama illi dawk il-problemi li hemm ma jibilawniex jew ma jkollhomx effett fuqna, għaliex aħna hawnhekk ngħidu nħabtu sidirna fuq l-economic boom li għandna hawn, mentri r-realtà barra Malta hija differenti. Jista' jkun li aħna qegħdin komdi jekk ħabba dak li qed jiġri barra. Jista' jkun illi l-quddiem ħanirriskontraw xi problemi. Qed imbassar illi anki dik tkun challenge fuq il-kwistjoni tal-faxxa t'isfel. Jiena naħseb illi verament id-distak qed jikber. Bej min qed jaqla' ħafna flus u bej min għandu il-paga ta' kuljum, joħorġ għax-xogħol għandu dak il-part-time job żgħir biex jagħmel kapriċċ, id-distak indubjament qed jikber u qed jikber anke minn ħafna minħabba din l-economic boom illi għandna. Ovvjament wieħed irid jara illi iktar mill-li trickling illi il-flus jilħqu dik il-faxxa. U dan huwa challenge kbir, jiġifieri huwa x'iktar inti jiena ngħid il-iktar ma tejjeb is-sitwazzjoni iktar ħajkollok minn din il-problema. Indubjament il-gvern huwa committed illi speċjalment da illi huwa Labour Government, allura dik il-faxxa tradizzjonalment tattira lil dan il-partit fil-gvern, irid jara li wkoll il-flus imorru hemm biex jintlaqgħu dawn in-nies. Appuntu, inti semmejt punt interessanti, xi jiġri barra minn Malta. Aħna issa se naraw ukoll li dak li jiġri ħafna drabi barra minn Malta ma nagħtux kasu. Imma indubjament għandu impatt se nkunu nafu l-itmu stess ta' x'qed jiġri barra minn Malta naħseb inkunu nafu f'mejju li ġej. L-island mentality tagħna ta' minna mkabrin. U anke tant aħna mkabrin li ninsew x'inhu jiġri. Imma jiena ovvjament tlabt. Kemm se jkun importanti it-test l-itmu stess lokalment kemm se jkun importanti. U ntlabt tliet titla minn nies differenti, ġej minn backgrounds kompletament differenti. Ejna raw nitlob ir-reġija Torina l-ewwel klips daw it-tlieta minn nies fejn jinstaqsejthom fuq l-importanza, l-impatt, l-effett tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fuq Malta. Ejna raw x'qalu. Huma importanti fis-sens li l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huwa gauge kejl tal-popolarità tal-partit f'dak il-moment. Jiġifieri ma jfissirx li huwa gauge li jagħtik l-aħħar elezzjoni ġenerali jew dik li ġej qabel, però huwa importanti f'dak is-sens illi huwa wieħed ikun jaf il-partiti fiex qegħdin. Issa l-elezzjonijiet Ewropej f'Malta
Ikunu meġġilda fuq issues ħafna drabi lokali iktar milli Ewropej u din tiġri kullimkien in-nies iktar jifmu dak li jħossu fil-laħam il-ħaj aktar minn strutturi li huma l-botu li forsi kultant ma jifmuhomx. Allura naħsumi li l-partiti ħajkollhom il-programmi tagħhom, il-kandidati ħajamlu il-wedijiet tagħhom u l-eżitu mbagħad l-eżitu ta' din l-elezzjoni jimpatta fuq l-immaġini tal-partit b'mod ġenerali. Jiġifieri, jekk pereżempju il-Partit Laburista jkollu tnaqqis, allora dak jiġi interpretat li qed jonqoslu l-appoġġ. Jekk il-Partit Nazzjonalista iżid jew kellha ma jżidx l-appoġġ ukoll, ħajkun hemm min ħajinterpreta dak l-eżitu u wieħed irid jara wkoll formazzjoni politiċi ġodda li pereżempju l-Alternativa, Partit Demokratiku li ħajkun qed jikkontesta l-ewwel darba u jista' jkun ukoll ikun hemm formazzjonijiet oħra jew individwi oħra li jikkontestaw. Għall-partit politiku l-elezzjoni għadhem importanti għax l-elezzjoni hija test ta' fejn dak il-partit politiku f'dak il-moment partikolari ikun qiegħed. Allura l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u mfakrek tal-Kunsilli Lokali ma' Malta kollha se jkunu elezzjonijiet importanti anke li xiġu fil-lejn nofs leġislatura. L-Partit Laburista dawn huma elezzjonijiet li huma elezzjonijiet diffiċli għaliex nafu illi kull gvern madwar id-dinja f'nofs leġislatura ikun għaddej bil-bidliet li jkun qed jipproponi u sena d-dieħla se tkun sena ta' bidliet u allura l-elezzjoni dejjem tippreżenta sfida, però aktar milli għall-partiti se tkun l-elezzjoni importanti għall-pajjiżna. Għaliex pajjiżna jrid jagħżel min se jkunu r-rappreżentanti tiegħu fi Brussell jekk mhuwiex rappreżentanti li se jitkellmu għal Malta u favur Malta, jew inkella se jkunu rappreżentanti bħalma kienu tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin li ħajġibu l-partit qabel pajjiżhom. Mela hekk smajna tlieta minn nies Michael Balzan, Carmen Sammut, Alejandro Balzan. Kemm se jkun diffiċli Pierre għall-Partit Laburista jħobb dejjem jgħid li hu underdog huwa diffiċli. Jekk huwa diffiċli għall-Partit Laburista, għall-Partit Nazzjonalista kemm se jkun faċli? Għalhekk mhix kwestjoni ta' tkun faċli jew le, din hija elezzjoni kif qal tajjeb Alejandro għall-Parlament Ewropew u għall-Kunsilli Lokali. Tal-Kunsilli Lokali ħajkollha impatt lokali ħafna ikbar għaliex għall-ewwel darba dan il-gvern is-sistema fejn ikollok kunsilli li tuk test kull sena ġaba għal raġunijiet ekonomiċi, politiċi, sejħilhom li tri, ġaba elezzjoni ġenerali oħra fejn ħanażlu lil min se jirrappreżentana fil-lokalitajiet. Allura dik għandha importanza partikolari. Però l-oħra tal-Parlament Ewropew nużawha fil-medja biex nippitjaw il-partiti ma' xulxin. Però it-test reali mhuwiex f'Mejju, it-test reali huwa erba' snin oħra fl-elezzjoni ġenerali. Ċertament għandha effett. Carmen Sammut kienet fair fl-analiżi tagħha. Qalet u anke Michael Falzon daw it-tnej qalu dan din mhix l-elezzjoni ġenerali, imma t-tnej qalu li dan huwa itik. Itik indikazzjoni jekk jinnaf jekk il-Partit Nazzjonalista naħseb jekk il-Partit Nazzjonalista iżid jew imur tajjeb, ma nsibx intom bus qed taħlu bi hemm hux. U mhux hekk. U viċiversa jekk imur ħażin il-Partit Nazzjonalista. U x'inhu ritratt, u x'inhu ritratt. Inti stess illum permezz tal-Malta Today biddilt ix-xenarju billi kull xahar qed tagħti stampa. Allura dik l-istampa toħloq diskussjoni fil-pajjiż kull darba bis-surveys, allura l-istess għaliex se jagħmilek mela elezzjoni bħal dik fejn se jivvotaw il-Maltin u l-Awċin pratikament kollha. Anki dawk li mhux se jivvutaw dindarba se jrin jħallu effett. Xi tgħid fuq il- nerġa' ndur fuqek imma nieħu l-kumment ta' Edward. Xi tgħid x'taħseb li se jkun se tkun it-tema prinċipali f'dawn l-elezzjonijiet. Jew għadu kum minwis, jista' jkun li tinqala xi ħaġa f'April u niġu kompletament ninsew l-affarijiet l-oħra, ninsew l-ekonomija, l-immigrazzjoni, l-ambjent, il-kostruzzjoni, l-allegazzjoni ta' korruzzjoni u jkun hemm xi ħaġa differenti li tagħmilna bil-Malti. Taħseb li jista' jiġri hekk? Jien naħseb iva li t-temi għadu kmieni, vera din naraw li hemm temi rikorrenti li jibqgħu hemmhekk, però għadu kmieni. Naħseb il-Labour Party żgur sejjer jipprova jagħmel a presidential campaign fuq Joseph Muscat fejn laħem id-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru li mhux biħsibu jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu wara din l-elezzjoni, mela allura se jitolbu thank you vote
lin-nies biex is-suċċess ta' Joseph Muscat ekonomiku jittrasforma ruħu f-voti. Mhux xarfu dan li qed jgħid li jibqa' sal-elezzjoni li ġejja, mhux qed jgħid li jitlaq wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Qatt ma kienx xarfu dal-punt, jiġifieri lele biex ikunu fair għax tippura tiddeċifra. Ma realistikament qatt ma ta' data. Jidher li hawn kien fl-iżdal programm meta għallek ċaru tontin elezzjoni oħra żgur ma niġġieli. Ma l-Parlament Ewropew ma kienx dik l-elezzjoni, kienet jiet għall-elezzjoni naħseb nazzjonali. Iva li għall-elezzjoni nazzjonali qed ngħid imma mbagħad għandek il-loġika intieħdim t-elezzjonijiet li jekk titla' lejliet too close m'intix ħa tagħti ċans li jidher ġdid li jibda. Edward Gatt, il-punt li tinqajjem hija din. Kemm taħseb li jkun importanti? Jista' jkun hemm element li f'din l-elezzjoni in-nies palma kważi qed juru laqas qed juru interess f'ċerti temi, f'ċerti diskussjonijiet, ċerti jiġri aħna l-midja noħorġu hemmhekk b'stejjer u jisna qed inkellmu l-ħajt. Jista' jkun li f'din darba jkun hemm element ta' mene frega? Ara, ħajkun hemm. Ovvjament jien naħseb li dawn l-elezzjonijiet, ovvjament ħajkollok il-Laburist il-Nazzjonalist li jivvutaw kif dejjem ivvutaw. Però l-iktar li ħajkun interessanti mhux minn ħajkun il-kunsillier fir-raħal tiegħi jew biss minn ħajkun jirrappreżentani fil-Parlament Ewropew. Jien naħseb id-dibattitu kbir fost il-Maltin barra x'ħajġri skont ir-riżultat mill-leaders taż-żewġ partiti. Jien naħseb dik ħa tkun waħda mit-temi li żjed prinċipali li jebda partit ma jiddiskuti żgur. Però l-elettorat qed jiddiskuti ħafna. Għaliex indubjament l-interpretazzjoni tar-riżultat jiena naħseb ħajkollha konsegwenzi. Jekk il-Labour taħseb li jkollha konsegwenzi? Na, jkollha żgur. Għaliex jekk ħajkollok xi riżultat pożittiv ħafna favur il-Labour Party, jien naħseb il-loġika u Joseph Muscat demmex hemm għal-loġika, naħseb il-loġika tkun illi jkollu opportunità ta' deb biex almenu ma jibqax Prim Ministru ħampoġġiha hekk. Jekk jiġri hekk ukoll interessanti ħafna. Jew jibqa' Prim Ministru ma jibqax kap. Jew ma jibqax kap. Hemm ħafna immijiet u il-fazzjoni antidelija fi ħdan il-Partit Nazzjonalista. B'riżultat hekk kif qed interpretah? Okej, ħammorru għall-break. Proprjament nibdew b'dan suġġett li se niddiskutu. Għajjem ta' jenti, ovvjament jena din daw iż-żewġ temi, ġifieri għal darba qed iddiskutu il-futur tal-mexxejja jew il-kapijiet sejħilhom li trid f'għan bidu differenti. Break qasir, ibqgħu magħna, nerġgħu nkunu magħkom dalwaqt. Grazzi tal-li bqajtu magħna nfakkarkom intilgħu extra l-ewwel programm tas-sena magħna fl-istudio Pier Portelli Edward Gatt. Jiena ovvjament qabel konna titkellmu fuq l-impatt jew x'jista' jkun hemm impatt. Ħanuri xi ħaġa li ma tinkludix l-aħħar sondaġġ li sar. Nitlob il-reġija turina sondaġġ li seħħ mis-sena 2017 fejn naraw bażikament id-differenza bejn Joseph Muscat, Adrian D'Elia, dan huwa dak li ngħidulu bl-Ingliż transformer, il-fiduċja tan-nies. L-aħħar wieħed inbidel kemm xejn fejn hemm id-distak jonqos ftit, ma' more or less id-distak baqa' l-istess. U għandek ukoll numru ta' affarijiet li huma fatturi li huma interessanti. Il-Ministru tiegħi ħanibda lilek, Pier. Nitlob ir-reġija tħallilna il-sondaġġ. Dan id-distakk huwa pjuttost kbir. Iżda jidher li bil-mod il-mod iktar nazzjonalisti qed jersu biex inkun fair, qed jersu lejn il-Partit Nazzjonalista. Dawk li kienu jgħidu jien ma nafx, jien mhux se nagħmel xejn. Jiena qtajt qalbi, jiena da, qed jersu ftit idejn il-Partit Nazzjonalista. Dak li qed juri jekk toqgħod ta' sarhom u tanalizzhom. Sa mejju lu ġej, Aidan D'Elia, minkejja dak kollu li ġara trikki tal-aħħar da, taħseb li se jasal biex ikun ġabarhom minnax mitlufa ngħidu hekk. Ngħidlek, ma naħsibx li Aidan D'Elia l-ewnis mhux ħieres żgura l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.
Mela allura. Ma n-vot. Mela allura. Le, etnibni argument, bis mish għadna l-ek jittajt għazi. Użgur li ħajamel impat, ġifri il-kap tal-partiti. Żgur, anki jekk mhux ħajkunu huma qed jiġġieldu din l-elezzjoni, se jkollhom impatt, se jitkellmu kuljum, se jidhru kuljum, se jagħmlu l-argumenti, ġifieri se jkollhom impatt importanti. Però jibqa' l-fatt li the moment li daħlet din l-amministrazzjoni l-ġdida mexxija minn Adrian D'Elia, tefgħet ħarsta mill-ewwel fuq l-elezzjoni ġenerali. Bid-differenza, li meta l-PN tilef l-elezzjoni fit-2013, l-amministrazzjoni li daħlet dak iż-żmien ridet tibgħat sinjal immedjat ta' rekupru li ma sarx fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew immedjat. Din l-amministrazzjoni li jiena ovvjament qrib tagħha naf x'qed jiġri, mill-ewwel għajnejna tfajnihom fuq l-elezzjoni ġenerali. U rajna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew bħala waħda mit-tappi għal din l-elezzjoni, waħda mill-stops għal din l-elezzjoni. Iħuma, il-punt huwa li finalment jibqa' l-fatt li kif qed tgħid intu huwa tapp, ġej ma tistax tmur ħażin, ma tistax inti. Imma lan-nies mhix ħirġa' tivvota biex jażlu gvern, mela iċ-ċansi hu li kull min għandu opinjoni differenti, però jaqbel fuq ħaġa waħda biss, illi ma jaqbilx mal-politika tal-gvern preżenti. Dak b'xi mod jew ieħor, iċ-ċansi huma li se joħroġ jivvota għal raġunijiet differenti. U allura dak li qed naraw mandu mhux se jkollu probabbilment riflessjoni fil-vot. Qabel mandu fuq Edward Gatun nisimgħu l-feature. Il-punt il-mistoqsija li nixtieq nagħmellek mod verament sempliċi hija din. Adrian D'Elia, sa ma jgħidu ġej, taħseb li se jtejjeb il-pożizzjoni tiegħu? Naħseb il-Partit Nazzjonalista se jkompli tejjeb il-pożizzjoni tiegħu bħal meta jagħmel naqra. Il-Partit Nazzjonalista. Le. M'intix avukat imma għandhom l-avukat. Għad xejn, hija r-realtà, hija r-realtà. Għandek nies li ħajħorġu jivvutaw irrispettivament minn il-kap għax għandhom ir-rabta mal-politika tal-partit partikolari. X'taħseb Edward, x'taħseb dan id-distar. Ovvjament hemm il-fenomenu Muscat, ġifier Muscat għandu u inti semmejt il-legacy, u anka Pierre semma legacy u semma forsi anka nies li kellmuna fil-feature. Dad-distak ma jidhirx li se kien hemm ħafna momenti f'dawn l-aħħar tliet snin fejn wieħed kien qed jistenna li jkun hemm waqa' fl-approċċ għal Joseph Muscat. Panama Papers, il-qtil ta' Daphne, Daphne Caruana Galizia, eċċetera. Dan ma weriex baqa' solidu, baqa' solidu. Hemm ħafna raġunijiet u m'għandniex ċans niddiskutuh. Taħseb li dad-distak se jonqos sa mejlu ġej. Jiena naħseb tkun rebħa għal Adrian D'Elia, imma mhux għall-Partit Nazzjonalista. Jekk id-distak jibqa' kif inhu f'dawn l-elezzjonijiet li ġejjin. Id-distak fehm li ftit. Id-distak mhux tas-sondaġġi, id-distak kif kien fl-aħħar elezzjoni. Jiġifieri li l-Partit Nazzjonalista iżomm in-numru ta' siġġijiet li għandu fl-elezzjonijiet. Hemmhekk anki voti. Voti. Hemmhekk naħseb. Nies ovvjament ħafna drabi. Saħaq jien ħati nkun jien naħseb li għandek raġun, imma n-nies is-siġġijiet jaraw. Tinsi, ċara, jiena Adrian politikament ma naqblu xejn, però aħna ħbieb antiki li mmorru lura minn żmien il-kulleġġ. Jina nara, li dadu ma bedix, ġvina naf li Pier forse ma jgħabiex miħaj, dadu ma kellux ċans jibda. U allura, u mux għal raġunijiet neċessarjament tal-partit jew tal-politika kif żvolġiet, minħabba dil-partikolarità tal-ħsara li sab minn ġewwa. Allora jina ngħid li jekk jirnexxielu il-partit b'Adrian, iżhom l-istess distak b'voti li kien hemm fl-aħħar elezzjoni, ġej kun għamel ħafna għalih, il-problema hija di ma naqbilx ma' Pier, però meta wieħed jgħid aħna ffukajna fuq l-elezzjoni ġenerali, jiena naħseb dik qed nibnu skuża jew paraventu biex jekk aħna mmorru ħażin jew nagħmlu xi debaklu ikollna ġiġa skuża fil-but. Però mbagħad għall-elezzjoni ġenerali kemm ikun fadal. Żomm irrid niftit il-feature li jmiss jissaqsejthom propju fuq dik il-kwistjoni ta' Adrian D'Elia. L-impatt tal-elezzjoni fuq il-karriera politika ta' Adrian D'Elia u kien hemm daw il-kummenti li kienu pjuttost varji, għedna semgħu x'kellhom xi jgħidu. Ma naħsibx, u diġà kien iddikjara li jkun x'ikun l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew wasa jibqa' hemm. Naħseb jiddependi l-futur tiegħu iktar fuq il-performance
li konna f'elezzjoni ġenerali li miss. Ġifiri, jekk il-Partit Nazzjonalista ma jiċċaqlax mill-pożizzjoni mis-sitwazzjoni li qiegħed fiha f'termini ta' voti mill-aħħar elezzjoni law, jibqa' fejn hu jew anke jmur lura, allura jiġri d-delija jiġa jġilu bħal ma ġralu tagħmel busuttil u jkollu jirreżenja. Irridu nqisu li kull min seta' kien min kien ħadd mexxija tal-Partit Nazzjonalista wara żewġ telfiet elettorali kbar wara 25 sena fi gvern allura jekk hemm ċertu fatig mal-eletturi. Il-fatt li l-Partit Nazzjonalista sapruħu dajjef minħabba anke kellu issues ta' finanzi, pereżempju, nqas ta' finanzi, daħal minn daħal għal din il-kariga kien se jaffronta sfidi kbar. Kull ma ilu hemmhekk inqas minn sentejn u wieħed irid jgħid li irid ikun xi ħadd li jkun stonkus ikollu ċertu kuraġġ biex daħal għal din il-kariga. Ħadd ma qed jistenna li ħajjirbaħ dawn l-elezzjonijiet b'xi marġini kbira, naħseb imma kulħadd qed jistenna forsi li jkun hemm xi avvanz li biex juri li l-impatt tiegħu fuq il-Partit Nazzjonalista jagħti kuraġġ li fl-elezzjoni ġenerali lokali allura jkun qisu beda joqrob biex naqqas l-gap bejn il-partiti. Il-futur ta' Idrin D'Elija jiddeċiedih il-Partit Nazzjonalista. Minn dak li naqgħet insegwi u nifhem, jidher li hemm żewġ linji ta' ħsieb fil-Partit Nazzjonalista. Hemm linja ta' ħsieb ta' dawk li huma kontra Idrin D'Elija, dawk li ħobbu jiflertjaw il-ħin kollu ma' gruppi bħal Occupy Justice. Dawk irridu l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tkun it-test dwar jekk Idrin D'Elija għandu xi bqa' fit-mexxija jew le. U għalihom il-kalkol kollu se jkun illi jekk Idrin D'Elija ma jmux tajjeb ħafna f'dawn l-elezzjonijiet, allura jkollu jwarrab. Però mbagħad hemm il-grupp ta' Idrin D'Elija illi se jargumenta li bħalma Simon Busuttil kellu ċans ta' 5 snin biex iwassal il-politika tiegħu, biex iwassal il-viżjoni tiegħu. Mbagħad ir-riżultat kien x'kien, se jkunu qed jargumentaw li Idrin D'Elija għandu jingħata l-istess ċans. Hemmhekk smajna l-tliet tista' xi wieġeb ftit ħaġa għal Edward. Iwa, ħana prova nagħti daqsxiet ak jew biex dan. Il-punt kardinali huwa li kważi hemm aċċettazzjoni. Kważi anke jista' jkun għal raġunijiet strateġiċi. Mhux li se jemmeġ għax hemm xi forma ta' qbil. Lejdin li għandu jingħata ċans. Għandu jingħata ċans biex jippreżenta lilu nnifsu u ħanidu hekk juri x'kapaċi jagħmel. Taħseb li għadna ma rajniex il-Lejdin D'Elija ta' vera ġifieri li forsi ma rajniex dak li jista' joffri? Mela. Ħanqeda bil-risposta biex anke wieġeb ftit ħaġa li qal Edward li man tiqx tort li għajda għaliex loġikament tista' tgħidha. Li qisu qed inħejju xi skuża għar-riżultat tal-elezzjoni tal-MPs billi ngħidu aħna qed niffokaw fuq l-elezzjoni ġenerali. Jiena ma naqbel xejn ma' dal-istatement. U għandna għaliex m'għandekx bżonn il-Partit Nazzjonalista m'għandu bżonn l-ebda skuża. Ir-realtà, partit politiku qiegħed hemmhekk biex jerbaħ l-elezzjoni ġenerali, number one. Number two, u għaw naqqat ma dak li saqsejtni jint. Il-vizjoni ta' Idrin D'Elija, jiena li xemmint fej Idrin D'Elija mill-bidunet. Ġivi kont, jekk mhux l-ewwel, ma ta' l-ewwel tnejn li ħeġġi ġnieħ biex joħroġ. U mbagħad bdejna nżidu nisman. Il-vizjoni tiegħu dar raġel hija biss illi joffri ħajja jkun parti minn partit politiku li jkun fil-gvern li joffri ħajja aħjar l-nies Maltin u li jbiddel fejn hemm bżonn li jbiddel mingħajr kważi ma jħares lejn l-uċuħ politiċi. Jien naħseb li kull mexxej li kellna f'pajjiżna telaq b'dik l-interpretazzjoni ta' x'irid jagħmel. Se jkun biżnejjed dan li tgħid inti, se jkun biżnejjed. Le, minuta. U hawn fejn nallaċċa ma' dak li qed tgħid inti, rajna biżejjed l-Idrin D'Elija. Idrin D'Elija għadda minn sena u nofs kważi sentejn jekk tgħodd il-kampanja tal-leadership ibsin immens. Jien naf għax għax tombjaw ukoll naħseb fil-politika rari għaddejna minn żminijiet diffiċli bħal dawn. Fejn inti qed tipprova tbiddel, tipprova tibni kważi mill-fundamenti xi ħaġa.
U allora bil-fors, u żgur li ma tistax terfa' rasek kundi sjara u xetta għamel. Għax qed għadek qed tibni mill-fundamenti. Meta tired partit, mhux biss tilef żewġ elezzjonijiet kbar, imma għandu b'sitwazzjoni finanzjarja li għandu, bil-kemm jista' jiċċaqla, ma niddejjax ngħidha, aħna finanzjarjament bil-kemm nistgħu niċċaqlu. Totalment. Meta tired dak it-tip ta' partit, tibni minn ġdid. Ja speċifika. Jiġri jiena ovvjament intervistajtu naħseb xi erba' darbiet, u sirt nafu ma kontx nafu qabel ma daħal fix-xena politika, kont naf li hu avukat u nieqafhem. Ġifieri skont naf eżattament xi saref qatt ma kont dilettant tal-futbol, ġifieri skont nafu fid-dinja tal-futbol. Inti qed tgħid li ħanidha bl-Ingliż beyond what we see, li lien minn dak li qed naraw, hemm iktar x'nistgħu naraw u x'jista' jsarraf qegħdin dilija. Definitivament, jien wieħed min-nies li fuq li kuljum jien ukline l-iktar, irridu kważi nżommu l-origni. Għaliex kieku jista' jitlaq iktar b'saħħa b'ċerta proposti ta' riformi b'ċerta affarijiet u aħna ħin korna jidulu isma' ejja nibnu bil-mod il-mod għandu din l-enerġija ir-raġel using energy ġifieri ma biex kważi tnaqqas l-enerġija hija diffikultà. Ifakkarni ħafna f'dak li kienu jgħidu fuq Domintov filli jibqa' d-dej sa tard fil-għaxija għadu għaddej jaħdemu u għadu għaddej jivvinta l-affarijiet u li tjar se jagħmel. Ġifieri għandu din l-enerġija kollha, jien naħseb li given illi konna stampa ċara ta' fejn irridu naslu, jibdew ħirġin ħafna iktar. Mela, Edward, irid indaħal elementi ieħor. F'daw minn Ottubru tal-2017. Mbagħad għajna għaddejjin fl-2018. Tema rikorrenti kienet il-kwistjoni ta' Daphne Caruana Galizia. Jien ma nixtiex nibda s-sena b'tan Caruana Galizia, imma jkolli nsemmiha bil-fors. Għax kienet tema rikorrenti fl-istampa internazzjonali, kif ukoll fl-istampa lokali, kif ukoll minħabba Daphne Project, u ovvjament tista' tgħid il-ramifikazzjonijiet marbuta mal-tit ġurnista u x-xogħol li kienet għamlet ma kienx l-istit. U kien hemm ovvjament ripetutament allegazzjonijiet, provati, mhux provati, eċetera, eċetera. Kemm se tkun rikorrenti din il-kwistjoni? Kemm se tkun rikorrenti? Għax dan il-fatt se jkollu impatt fuq it-toma kollha tal-2019, jekk se jkollna iktar minn din il-ħaġa, tajjeb u ħażin, da se jkollu impatt żgur, ġifieri nistgħu ma ngħidu xejn se jkollu impatt. Kemm taħseb se jibqa' hemmhekk qisu xi ħaġa li mhux se titlaq le? Jiena ngħid li tibqa'. Inaħseb għadu kmini wis biex l-effett imur. Issa mhux qed ngħid li huwa tajjeb, imma biex iwieġeb id-domanda tiegħek, naħseb illi ħajibqa' l-ewwel net għandek proċessi ġudizzjarji li huma pendenti. Jiġifieri daw lej s-sena d-dieħla l-probabiltaj illi dik il-jum hija kompilazzjoni ma tibqax kompilazzjoni u wieħed jibda jitkellem fuq il-ġuri jew il-proċess iktar elevat ta' persuni li hemm quddiem il-qorti bħalissa konnessjoni ma' l-omiċidju. Għandek hemm maġistrati inkwerenti li għadu sejjer bil-ġbir mal-pulizija ta' ċertu informazzjoni fuq min seta kien jew min seta kien wara il-mandanti jekk kien hemm mandanti. Ġifieri għandek ukoll faxxa ta' nies illi għar-raġunijiet tagħhom b'simpatija lej Daphne biex juru diskordja lej leadership tal-Partit Nazzjonalista biex jibqgħu jniżgu lill-Partit Laburista. Illi jużaw dan il-delitt ikrah biex jattakkaw litteralment liż-żewġ partiti. Illum għandna din partikolarità, jiġifieri jiġu attakkati liż-żewġ partiti. Jiġifieri m'inhiex nara, għandek il-midja barranija illi mhux għal forsi għal raġunijiet li nsegu għaw Malta, imma sfortunatament is-sena li għaddiet kellna diversi atti barbari fuq ġurnalisti madwar id-dinja kollha, ġifieri, u allura tibżal ġildek, ġifieri il-mikrofon tixxieħ, imma ġildek ittiewlek ommok. Allura bil-fors li jkollok dan il-pressure anke minn barra fuq dan li fejn mhux qed tara minix qed nara bidla fix-xinarju. Kumment qasira bla ma nagħdi għall-break ieħor. Jibqa' l-fatt li l-istorja li ġrat wara t-til ta' Daphne Caruana Galizia
kella affett fuq il-politika kollha, mhux biss fuq, kella affett fuq il-medja, il-mod kif naħsbu, ma naġġixxux l-affarijiet kollha. Taħseb li ġifieri ħanejdu hekk, taħsibha bħal ma tieħsibha dwar du fuq dal-punt? Le, jien naħseb l-effett defni jibqa' għal ħafna ħafna snin. Insemmejt il-medja interessanti għax ovvjament dak is-settur bħalek li ġej minnu jien. Il-medja ħafna drabi mhux kulħadd li ma taqbis fuq mill-ewwel. Ħafna drabi ħafna mill-medja had to grow up. Ilha xkollna komdi illi hemm xi ħadd illi jaqla daqq iġġo fih minn kull imkien, minn kulħadd kien jisimha' defni. U di kienet lesta toħroġ mingħajr ħafna drabi ma tiċċekkjax imkien jekk tiċċekkja, ħafna drabi kellha raġun, ħafna drabi ma kellix raġun. Imma kienet toħroġ u tieħu daqqi tiegħi u l-medja u mbagħad terġa' tirrapporta lilha. Konna komdi, kien hemm ħafna media houses, ħafna ġurnalisti li daħlu f'ċerta comfort zone illi hija hemm din hija l-warrior tagħmel kollox xi. Issa din m'għadix hawn u allura l-media houses bdew iħarsu madwarhom jgħidu sma. U kien hemm politiċi wkoll li kienu komdi jinħbew wara dak il-lesta tagħmel defni, kienet naħseb xi ħaġa li bil-fors bidlet il-landscape. Politikament jibqa' l-fatt illi it-teba li għandu dan il-gvern hi illi under his watch meta kien hemm Prim Ministru Joseph Muscat ġara dan l-att ikraħ ħafna. Ovvjament dan ma jfissirx li Joseph Muscat għandu tort, però setaħa affa miżuri illi taffu dawn il-feriti anke bħala nazzjon. Ħansemmi każ partikolari, in-Norveġja. Meta kien hemm dak il-persuna illi maru spara qatel fuq dak il-kamp taż-żgħażagħ soċjalisti u ġara dik it-traġedja kollha, mhux biss kien hemm ir-riżenji, dak argument minnhom x'kultant naħsbu li jekk ikun hemm ir-riżenji noqogħdu kwieti. Daw għamlu proċess biex jaraw setawx evitawha. Aħna, u dak li qed jitlob il-Partit Nazzjonalista wkoll, għandna bżonn xi forma ta' proċess biex naraw din persuna li kienet tant kontroversjali u kull ġurnalisti ieħor li huwa kontroversjali. X'tip ta' protezzjoni l-istat għandu jagħti biex dan nies jibqgħu jitkellmu u jikdbu. Għandek raġun u ma fimni pass palmajiet l-Ingliż comparisons are odious, fin-Norveġġja kien til ta' ma nafx kien hemm naħseb 70 numru ma jagħmilx differenza. Le 70 student kollha tal-Partit Soċjalista. U l-Prim Ministru Soċjalista baqa' fir-riedni. U llum huwa infatti Segretarju Ġenerali tan-NATO. Ir-realtà hija li naħseb li għadna ma kenniex iċ-ċans noqogħdu bil-qiegħda kollha kemm aħna, mod forsi loġiku, mhux emotiv. U niddiskutu ir-realtà ta' dal-lagħba. Ma minflok il-gvern qed joqgħod jiġri wara x-xemat. Le, għax naħseb kulħadd għandu territorju tiegħu. Mhux fair. U naħseb li hemm problema. Mhux fair li għaddi kumment hekk. Jiena pereżempju x-xogħol tiegħi kulħadd jaf x'inhu. Jien qatt ma niftakar li kellek investigazzjoni fejn kellek omiċidju. Allura l-vittmi ta' omiċidju oħrajn li mhumiex defni Karwana Galizja. Nieshom x'inhu ma daw? Leħu paċenzja x'inhu tgħid kelma x'għad jiġu wara x'imma. Saret investigazzjoni fejn il-fondi u r-riżorsi li ntużaw kienu enormi qasqat ma kellna mela jiġu wara x'imat. Mhux dak qed ngħidu, leħu paċenzja. Jiena qed ngħid x'għax differenti, ma kemm se jkolli nagħlaq għall-break għax imbagħad. Żomm irid niftit, skużani, żomm irid niftit. Għax imbagħad jiskadirna. Break hawnhekk biss nikmanda. Break qas jirib qgħu magħna diskussjoni titkompla. Grazzi li bqajtu magħna, nfakkar kont taraw extra u nieħu l-opportunità wkoll, grazzi wkoll tal-appoġġ li ħarġu ovvjament l-istudji fejn jintwera li dal-istazzjon l-iktar stazzjon ovvjament popolari irid ngħidha di. Pala mhux għax ġej sforzat għax da fatt. Kont qed tgħid, Pierre, kont qed tgħid fuq dal-punt ta' nagħmel distinzjoni. Qed nagħmel hawnhekk fejn ma qbilx Medward, jew kellha forsi ma spjegax ruħi jiena. M'għandux x'jaqsam mal-inkjesti biex jinstabu il-mandanti biex jinstabu dawk li m'għandux x'jaqsam xejn mill-li kont qed ngħid. Jien kont qed ngħid biss. Il-qtil ta' Defni kien attakk terroristiku kontra l-libertà tal-espressjoni. Ġo pajjiżna fejn mhux imdorrin jiġu dawn l-affarijiet. Aħna m'għandniex nifqu. Il-gvern m'għandux jiddedika riżorsi biex inkunu nafu x'istajna nagħmlu aħjar, x'istgħu nagħmlu, illum forsi m'hawnx defni, forsi hawn xi ħadd ieħor. Inti Saviour Balzan tikteb mingħajr b'kantunieri kull nhar ta' ħadd.
Mannix l-istat jajtina għandi bniedem illi jati ħasla l-kulħat, kull-nar taħat, taqbal ma taqbilx miegħu, qed iġibni nċekk. Sawa, m'għandix nara kif dal-bniedem ma jiktibx nofs ta' kelma fuq xi ħadd u jispiċċa barra minn fuqna bħalma spiċċa d-defni. M'għandix naraw illi dan nies b'xi mod jew ieħor x'tip ta' protezzjoni għandu it-tihom l-istat, mhux biex ngħidu kellu tor xi ħadd, imma biex ngħidu kif nistgħu nevitaw li jerġa' jiġri. Dak li kont qed ngħid, Edward, li huwa differenti mill-inkjesta l-oħra. Nisa nabu n-diskuta suġġett wieħed irid jara sa se jiġri. Imma bħalma qal Edward naħseb li hemm ċertu proċessi għaddejjin li ċertament daw se jerġa' jqubu mistoqsijiet, se jkun hemm ukoll analiżi ta' x'ġara ma ġarax. Imma jemm nippruvawx intaffu il-weġat u l-emozzjonijiet tan-nies. Imweġġa bil-proċessi legali. Għax ma ngħidx xinna. Naħseb li il-problema naħseb li hemm hija. L-fatt li dik kienet persuna diviziva. Ikkrea wkoll idea tuħsibijiet diviżivi. Oh, impossibbli, dal-pajjiż fortunatament huwa mitluf ħafna darbi f'daw it-tibujiet u territorji u meta niġu għal ċertu analiżi ma jkunx kompletament bla emozzjoni u bla preġudizzi. Imma nixtieq indur fuq feature ieħor, darba u l-aħħar feature tal-programm għax skadilna l-ħin, fejn staqsejt ovvjament fuq dak li mhux aħna tfajna f'nofs l-arena. Ma tefaħħa il-Prim Ministru stess, meta għal darba darbtejt li darbit li dawn huma dinja u rid jagħmel 10 snin, il-programm tiegħu kien li jkun 15 sena fil-politika, 10 snin fil-poter u dawn huma l-aħħar 5 snin. U ovvjament il-mistoqsija hija 2019 se tkun is-sena fejn se naraw il-ġlieda jew inkella t-tiġrija biex inkun iktar kawt għas-suċċessur ta' Joseph Muscat u saqsejn ovvjament daw it-tlieta tliet persuni għandna hux qalu. Naħseb ikun hemm ġlieda kbira f'dan il-Partit Laburista suċċessur tiegħu. Żgur l-challenger kbir huwa dak li huwa bħalissa l-Deputy Prime Minister, Chris Fearn, ma hemm l-ebda dubju fuq dwar dan, minħal oħra jidher li hemm diversi oħrajn li wkoll hemm ħajrin għal dan il-post. Joseph Muscat kien qal mal-ewwel li jagħmel madwar 10 snin u jekk jagħmel vera 10 snin jisu jkun isaħħaħ l-leġenda tiegħu għax għadu żagħżugħ fil-pik tal-politika, karriera politika tiegħu, żewġ rebħiet storiċi, l-ekonomija qiegħda sejra tajjeb ħafna u għandek dawn l-aspetti. U allura wieħed irid jara jekk hux se jitlaq għalissa, jiena naħseb li issues nazzjonali, per eżempju, naħseb u rrid iqis il-legacy tiegħu, waħda mill-wegħdiet elettorali kienet li tinħoloq it-Tieni Repubblika. It-Tieni Repubblika b'bdil kostituzzjonali, jiġifieri din għadha fil-proċess li rrid iseħħ. Kellna dan l-aħħar il-Venice Commission li għamlet rakkomandazzjonijiet tagħha li jistgħu jindikaw x'tip ta' tibdiliet jistgħu jgħinu biex jisaħħu l-istrutturi nazzjonali. L-issju li wieħed irid jindirizza deficit demokratiku fejn jidħol in-nisa għal 70 sena sħaħ partiċipazzjoni femminili baqa' bejn 10 u 13% u din hija waħda mill-wegħdiet li naħseb kemm jagħmilhom xhu ma nafx min jista' jagħmilhom warah. U dawn għad iridu jsiru bidlik kostituzzjonali irid ikun hemm qbil mal-oppożizzjoni dwarhom ma narax aħ ikun proċess li jieħu ftit ta' żmien biss. Mbagħad hemm l-issju tal-partit innifsu minkejja li hemm bosta li jistgħu jieħdu l-pożizzjoni tiegħu ma l-Partit Laburista għadu Brand Joseph. Ġifieri jekk jitlaq ħesrem mingħajr ma jkun hemm bidla tranzizzjoni li jista' jiġri li n-nies fil-Partit Laburista jħossuhom orfni. Meta Joseph Muscat ħajtlaq miex xi ħaġa illi nista' ngħid jien hija xi ħaġa li jiddeċidu. Li hemm żgur illi l-Partit Laburista kollu ma jridux jitlaq. Differenti minn kif il-Partit Nazzjonalista hemm nofs il-partit illi jrid il-kap jitlaq. Imma jieħu għall-argument il-mistoqsija tiegħek bħala fatt u l-Prim Ministru jagħżel illi jitlaq. Jiena ngħidlek illi jiġri dak illi kienet jiġri fl-aħħar snin. Illi l-Partit Laburista jibqa' il-moviment ewlieni li jista' jmexxi l-bidla f'dan il-pajjiż għaliex Joseph Muscat fl-aħħar snin
daħal fina l-mentalità riformista illi jridu nibqgħu nġibu l-Malta l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. U tant illum dik daħlef tkun wieħed u f'waħda minna fil-Partit Laburista li jiena ċert li jekk jiġri dak li qed tgħid intu aħna lkollna awguraw li ma jiġrix, Joseph Muscat ħajkun ħalla bażi sodda biżejjed biex il-Partit Laburista jibqa' l-għażla naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha. Emmek smajna dak il-kumment, jien nixtaq nambad ma' irdu naġru ma' fatax fad li naħin. Ma' ħarġu żewġ affarijiet, li interessanti. L-għunet ħarġet, kam jizaw bil-tema, Brand Joseph, il-partita bizaw Brand Joseph. Dik l-għu għan li namillek, jikkemmi vera li l-kumment nej. Umbat ovvjament l-assezzjoni ta' Leander Balzan, fejda għal aħna fimna dal-proġett, aħna nafuħ dal-proġett u jibqa d-dej għall-argument dak li jekk jiena qed jitlaq Joseph Muscat. Kif tixti kummenta? Ħanibda bla ħarbiċċa naħseb Leander jiżbalja jekk jirraġuna b'dak il-mod. Jien li għext il-referendum tal-Unjoni Ewropea hekk kont inħossni eżatt dak iż-żmien. Kont ngħid aħna fimna sibna l-bilanċ, fir-referendum tal-Unjoni Ewropea ħassejna dak iż-żmien. Segretarju Ġenerali li kien Joe Saliba li kien xpruna li għad il-ħaġa, sibna l-bilanċ li maħniex la partit tal-avukati imma n-nies qed nismgħu ekkon naħseb l-istess. And things go totally different minn kif taħseb. Ġifieri jiżbarja jekk ħajdħol f'comfort zone il-Partit Laburista, però mhux jagħtaw biex intieħ il-paririen. It-tieni, Brand Joseph iva żgur. Għaliex Joseph Muscat u t-tim tiegħu fehmu li l-Partit Laburista bħala Partit Laburista biex jerbaħ ma setax ibiħħu, u allura kellu joħloq brand ġdida. Il-problema l-għandu Joseph Muscat issa li jekk jitla issa se jħalli void kbir. U kif qal tajjeb Michael Falzon, il-ġlida li ġejja l-leadership se tkun ġlida kbira, x'int għandek fazzjoni fil-Partit Laburista li jidher qed titmexxa b'mod mhux uffiċjali minn Chris Fearn illi trid lura il-partit ikun Partit Laburista vera. U fazzjoni dawn ta' Joseph Muscat illi jridu jibqgħu għaddejjin. Palma ġara fl-Unjoni Sovjetika, kif huwa l-komuniżmu, daw marru kompletament bil-maqlub. Saru kapitalisti iktar mill-kapitalisti. U da hekk ġralhom. U hemm min ovvjament sejjer tajjeb, dawk il-ftit li semma Edward fil-bidu, meta qala ftit sejrin tajjeb, huwa oħrajn li mhux sejrin daqshekk tajjeb, dawn li sejrin tajjeb hekk iridu jibqgħu għaddejjin b'di s-sitwazzjoni. U allura għandek da żewġ naħat u ma noqgħodux nimlew għajna li naħsbu li hawn xi partit wieħed maqgħud kollu u l-partit l-ieħor maqsum min-nofs kif jippruvaw ibiħħuha tal-Partit Laburista. Jisek qed tgħid għandu jkun Chris Fearn fil-bikli. Ne, mhux qed ngħidlek jien dak jiddeċiedi l-Partit Laburista x'hemm oħrajn, hemm Ian Borg illi huwa popolari ħafna, hemm Miriam Dalli, ġifieri hemm nies oħrajn kapaċi illi żgur ikunu leaders tajbin, però żgur li hemm ġlieda ideoloġika. U hawn fejn Joseph Muscat se jkollu jiffaċċja il-problema li jiffaċċja l-fezzant. Maniex ħafna ħin mirrispondini fil-qosor. Imma x'inhi l-problema fil-waqt li hemm ħafna nies li huma nostalġiċi għal soċjaliżmu jew għal estrema. Ma x'inhi l-problema li bil-politika ekonomika ta' Joseph Muscat? Għax jiena nisma' pereżempju Lejdin Deli jgħid, għax Joseph Muscat mhu soċjalist. Ma dik id-dej, ek bidem mux soċjalist, għaxi minn dimma l-sadri. Ħanajlek, jekk meta ngħidu soċjalist nkun qed nifhmu bil-fors dak il-partit tal-xelluk estrem, mhux hekk qed ngħid. Jien naħseb il-Partit Laburista hemm ħafna fiħdanu illi jixtiequ jaraw partit taċ-ċentru xelluk. U llum mhux qed iħossuhom li din f'partit taċ-ċentru xelluk. Edward, mhux antik il-Q għax ma fadalniex. Kull meta kien hemm leaders li jagħmlu suċċess, warajhom dejjem ġabu ċertu vojt, ġifiri, storikament di. Storikament. Di, mandek xarfet kun laburist jew nazjonalist biex tajda. Ġifiri, indubjament, il-suċess li għamil Muscat kien suċess kbir. Wieħed jifhem li ħajkun hemm diffikultajiet. Jiena, issa il-triq ġa qed titwitta. Ġifiri, m'hemmx wieħed joqgħod jinħeba wara subaj, għandek il-Fern, għandek il-Borġ, għandek il-Miriam Dalli, Mbagħad hemm l-element Robert Abella li qed question mark għadu donnu ma tefax l-ankri tiegħu jolhem jolgħu hija gallarija jara x'ħajjiġri. Dik hija l-verità, dik hija l-verità. Però hemm verità oħra wkoll li minkejja li wara leader kbir ikollok il-vojt, id-distak bejn il-partiti tant huwa kbir qed nitkellem fuq riżultati tal-elezzjoni.
Illi minn ġej warajħ, anki jekk ma jkunx xi rocket scientist u jkun divi God's gift to leadership, għandu bażi tajba ħafna. Dik hija realtà. Indubjament, ġifiri, għandu pedament tajjeb ħafna. Ok, fadlina l-terment minuta u nofs u nishtiq verament dal-telegrafiċi. Għana millek da tlet temi li nħoss li jista jkunu importanti dis-sena għal raġunijiet differenti. Hemm il-mina tgħawdex li Alla jbierek diskussjoni ta' vera ma saritx tal-pajjiż fl-opinjoni tiegħi. Hemm il-kwistjoni tal-kostruzzjoni li kulħadd jiftaħ bil-kostruzzjoni ma ħadd ma jitkellem fuq. Jekk hemm linja fejn ngħidu uj inieqfu, inkomplu, u l-kwistjoni tat-traffiku. Tlieta affarijiet malajr ħafna telefon. Jien naħseb tal-mina tgħawdex marbuta ħafna mal-kostruzzjoni. Issa qegħdin ninnotaw waħda mir-raġunijiet importanti għal fejn hemm imbuttatura għaliex l-iskart biex tagħmel il-mina se nagħmlu se nżidu l-art f'pajjiżna. Dik hija waħda mill-issues il-kbar li jidher li qed issib il-bilanċ ma' xulxin. Il-kwestjoni tat-traffiku mhijiex ħadd issolva billi naqbdu qatat żgħar ta' toroq u wessawhom biex ma tnerġgħu niġu għall-bottleneck. Il-kwestjoni tat-traffiku irridu npoġġu bil-qiegħda u ngħidu aħna kemm lestin u flus fuq so many years biex ikollna mass transportation. Dwar daw it-tliet punti. It-kabbir ekonomiku jġib miegħu dawn l-affarijiet. Irridu nkunu intelligenti biżejjed biex b'kabbir ekonomiku ma nifhmux biss flus fil-but, imma nifhmu li nkunu kapaċi nsolvu daw id-diffikultajiet li qed jiġu. Grazzi tal-li kellna diskussjoni interessanti, proprio di kienet ma kenniex kellna ftit konflitti, ma kienet interessanti wkoll il-veduti naħseb kemm jista' jkun oġġettivi. Ringrazzjakom fil-programm illum kelli l-Pier Portelli Edward Gatt fejn diskutejna x'naħsbu li jista' jkunu t-temi tal-2019 imma bħal ma nafu li f'dan ix-xogħol partikolari li sanqumu fil-għodu u f'daqqa waħda misħab naraw il-Mnazzi u mill-Mnazzi naraw il-maltemp. Dan huwa parti mix-xogħol tagħna. Is-sena tajba lilkom, nisperaw li tkun sena tajba l kulħadd. Ibqgħu magħna TVM kull nhar ta' ħamis fid-disa' nisa' repetizzjoni tvm.com.it, multodej.com.it. Grazzi.